Bil-Forti ta' Sant'Angelo bħala sfond, is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza Ewropea 2017 u Fondi Ewropej Ian Borg ħabbar l-avvenimenti li se jsiru biex jitfakkar l-10 anniversarju ta' dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari qal li dawn iċ-ċelebrazzjonijiet għandhom ikunu ta' pajjiż ħieħ, mhux ta' partit jew ieħor. Stqar li l-idea li xi anniversarju ta' dak u xi anniversarju tal-ieħor jew l-oħra ma tħallikx tara verità storika li tħollu torbot l-identità tagħna. Għal din l-okkażjoni fit-30 ta' April ser isir spettaklu speċjali fil-Port il-Kbir li jinkludi wkoll wirja bid-dwal fuq is-swar. Fl-istess ħin se jkun għaddej ukoll spettaklu tal-lob tan-nar sinkronizzat mal-mużika li se jkun qed jagħlaq din l-attività. Tkellimna mal-membru fil-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali Jason Busuttil. Hemm xi ħaġa l-familja kollha qed inħeġġu l-pubbliku kollu biex jattendi kemm jista' jkun bit-trasport pubbliku jew inkella jużar park and ride għax nistgħu nimmaġinaw l-influss tan-nies li ġejjin jaraw dan ix-show spettakolari li l-aħħar li sar wieħed bħalu kien 10 snin ilu meta aħna tħanna fl-Ewropa. Fost il-mistiedna speċjali se jkun hemm DJ Gareth Emery, wieħed mill-aktar DJs rinomati f'dan iż-żmien.